Raġel ta' 35 sena minn Ħaltarġin wieġeb mhux ħati ta' akkużi relatati mal-legat stupru u li korrompa tfajla ta' 15-il sena waqt sleepover fit-tar tiegħu. L-Ispettur Joseph Busuttila l-Maġistrat Joseph Demicoli li l-akkużat Kit Vella kien arrestat wara li nhar l-erba' l-ġenituri tat-tifla marru fassa biex jirrappurtaw li bintom kienet ġiet stuprata mill-akkużat ġi spjegat li Vella jinsab f'relazzjoni mazzija tal-ħabiba tal-vittma. It-tfajla ġiet mitkellma mill-pulizija u kienet qaltilhom li Vella kien stupra waqt sleepover fid-dar ta' ħabibta u mart ir-raġel dakinhar kienet riqda f'kamra oħra. It-tifla kien irnexxiela twaqqaf dan kollu u qajmet lil ħabiba tagħha. Il-qorti wara li semat is-sottomissjonijiet qalet li se tkun qed iżżomm l-akkużat taħt arrest minħabba riskju reali l-akkużat ibabas fil-provi. L-avukati Jason Azzopardi u Chris Busjetta deru għall-allegata vittma.